Parti importanti mit-twemmin tagħna il-Kattoliċi u anki ta' ħutna l-Ortodossi huwa t-tagħlim dwar il-purgatorju. X'inhu huwa l-purgatorju? Il-purgatorju mhuwiex post, huwa stat. Huwa stat ta' tisfija. Mela il-bniedem li jmut u għadu ma akkwistax, għadu ma laħaqx il-perfezzjoni, ma jkunx fl-istat tal-ġenna mill-ewwel, imma jgħaddi għal stat insejħulu il-purgatorju. Tgħidu li ma mekk hemm xi tul ta' żmien, aħna meta nitkellmu dwar il-ġenna u l-infern u anke l-purgatorju hemm xi tul ta' żmien le, għax inkunu dħalna fl-eternità. Imma aħna l-moħħ tagħna li jaf biss din id-dinja ikejjel żmien. Aħna ngħidu sena ilu, 10 snin ilu, il-bira, ħada, illum. U allura l-moħħ tagħna bil-fors ikun qiegħed jaħseb fuq tul ta' żmien, però meta nitkellmu dwar ġenna, infern u purgatorju, maħniex nitkellmu dwar tul ta' żmien, imma dwar stat li fih nkunu qegħdin diġà fl-eternità. Issa mela x'inhi l-purgatorju? Iktar milli tul ta' żmien, il-purgatorju hija l-imħabba ta' Alla li issaffi dak li hemm bżonn jissaffa f'dik ir-ruħ li għadha ma laħqitx il-perfezzjoni. U allura biex tkun allura lesta li tgawdi lil Alla fil-ġenna. U allura meta aħna naraw anki ġieli xi sante u kellha taħċiniċċa l-kliem 200 ġurnata, indulġenza ta' 100 ġurnata jekk tgħidin it-talba, dak huwa biss huwa mod sempliċi kif aħna nippruvaw nifhmu l-purgatorju, ma l-purgatorju mhux tul ta' żmien, nerġa' ngħid hija l-imħabba ta' Alla li ssaffi dak li hemm bżonn jissaffa fir-ruħ tal-persuna li għadha mhijiex imħejjija biex tkun ma' Alla għal dejjem fil-ġenna. Tajjeb li aħna nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju. L-erwieħ tal-purgatorju huma wkoll maqudin magħna. Meta aħna ngħidu nemmen fix-xirka tal-qaddisin, aħna qegħdin nistqarru l-fidi tagħna li hemm il-qaddisin li qegħdin igawdu lil Alla għal dejjem fil-ġenna, li huma f'relazzjoni spiritwali magħna li qegħdin mixjin fuq din l-art, il-Knisja li hija mixja bħala Knisja Pellegrina, imma wkoll faqda ma' dawk li qegħdin jissaffew fil-purgatorju. U allura fil-waqt li l-erwieħ tal-purgatorju ma jistgħux jitolbu għalihom infushom, jistgħu jitolbu għalina iva, imma ma jistgħux jitolbu għalihom infushom, huwa d-dover tagħna li aħna nitolbu għalihom. Nofru s-sagrifiċċju tal-Ewkaristija il-Qudiesa għalihom, nagħmlu azzjonijiet ta' karità għalihom, emmejjel ta' ħniena għalihom. Li aħna nkunu qegħdin allura dak l-emmejjel ta' ħniena li nagħmlu fuq din l-art nistgħu wkoll napplikaw mal-erwieħ tal-purgatorju. U allura meta ngħidu purgatorju li hija parti mit-twemmin nisrani tagħna, aħna qegħdin nemmnu wkoll li hemm dan l-istat ta' tisfija li xi erwieħ jista' jkun li jkollhom bżonn qabel ma jkunu għal dejjem fil-preżenza ta' Alla fil-ġenna.